Taħt xemx tiżreġ fil-parkeġġ tad-Dar tal-Providenza s-sibt filgħodu ltqajna mal-plejers tal-maratona tal-volleyball mimlija ħeġġa u entużjażmu biex jiffaċċjaw l-ewwel jum sħiħ tal-maratona. Dawn l-40 plejers se jagħmlu 53 sigħa tal-lob tal-volleyball bla waqfin biex isostnu l-ħidma li ssir fid-Dar tal-Providenza biex il-persuni b'diżabilità jgħixu b'dinjità, awtonomija u inklużjoni. Il-plejers jagħtu ħinhom kollu b'mod volontarju mhux biss it-53 sigħa tal-maratona imma wkoll xhur ta' taħriġ biex waslu sawn. Komuni fuq fommhom li l-ħeġġa biex jidħlu għal din l-isfida jieħduha mir-residenti nfushom. Il-fatt naħseb li jkollok ir-residenti miegħek hawnhekk preżenti jiġu jitkellmu miegħek jgħidulek thank you għax qed tgħinhom hija sensazzjoni li ma tiddeskrivihiex. Taf li qed tgħinhom għal annobbli. Hemm ħafna sodisfazzjon għax ovvjament hemm għan li qed nippruvaw niġbdu fondi għad-Dar tal-Providenza li għandha bżonn iktar minn 7 miljun fis-sena biex tipprovdi għar-residenti tagħha, ġifieri tħoss li qed tagħmel qatt ta' karità u hemm ħafna nies li huma kuntenti biha. Dejjem tkun esperjenza tal-ġen, ikun hawn element ta' komunità kbira ġifieri u fl-aħħar mill-aħħar qed nagħmlu xi ħaġa ta' ġid, ġifieri iktar u iktar tagħtina sodisfazzjon u li nibqgħu nerġgħu sena wara sena. Kruċjali wkoll is-sem ta' qatt ġmielu ta' volontira bħal Marvik Mikallef. Jiena bdejt bħala wieħed mill-coaches li nkunu qegħdin hemm waqt training sessions biex naraw ngħinu lit-technical director immexxu training, naraw li kollox isir u li l-andament jibqa' għaddej b'mod sportiv u kompetittiv l-istess ħin. Mbagħad meta niġu hawnhekk id-Dar ta' Providenza qiegħed wieħed mis-supervisors illi nieħdu ħsieb li naraw li l-plejers iqumu fil-ħin, li kulħadd ikun lest għall-breakfast fil-ħin, għad-dinner fil-ħin. Il-15 edizzjoni tal-maratona tal-volleyball qed issir fis-60 sena mindu Monsinjur Michelat Soppardi waqqaf id-Dar tal-Providenza li bħalissa tilqa' 115 persuna. Apparti hekk għandha wkoll 4 tidjar fil-komunità u toffri wkoll servizz ta' respite lil familji ta' persuni b'diżabilità. Fit-tmiem din il-ġimgħa il-pubbliku wkoll jista' jkun protagonist fil-maratona billi jżur il-post fejn fil-għaxijiet qed ikun hemm ukoll spettaklu minn talent lokali jew isegwi dirett fuq TVM u jagħti donazzjoni.